Id-deputat nazzjonalista Robert Cutajar fetaħ attakk fuq l-Uffiċjali Tal-Komunità u qal li bħalissa dawn l-uffiċjali mhux jagħtu kontribut waqt l-imxija tal-Coronavirus. Però għaliex il-Gvern taqa' taħt l-istess Ministeru mhux qed jagħmel użu mill-ammont ta' wardens li għandna f'pajjiżna. Iżda ONE ġibidlu l-attenzjoni l-Uffiċjali Tal-Komunità fil-fatt qed iqassmu l-Mediċina lil dawk l-aktar vulnerabbli. Onorevoli Cutajar, inti taf li l-wardens f'din l-operazzjoni ta' bħalissa f'din is-sitwazzjoni f'pajjiżna qegħdin jaħdmu mal-awtoritajiet tas-saħħa fejn qegħdin qasmu l-mediċini l dawk fil-bżonn. Li qed tgħid inti n-nies mhux qed jarawh. It-tweġiba ta' Cutajar tikkuntrasta ma' dawn ir-ritratti li jiġdu bil-fatt ix-xogħol siewi li qegħdin jagħmlu l-uffiċjali tal-komunità li flimkien mal-ispiżjara tal-għażla tiegħek qegħdin iqassmu l-mediċina lill-anzjani li ma jistgħux joħorġu. Iżda d-deputat nazzjonalista kompla jħamba u jagħmel dikjarazzjoni oħra surreali. Sepp li l-poplu Malti jafx qed jgħid u dak li qed ngħid inħalli n-nies jiġġudikaw jekk hux kredibbli jew le dak li qatt jien jew inkella dak li staqsejt inti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.